Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia sejjaħ iċ-ċekkijiet li qegħdin jirċievu l-ħaddiema Maltin u Għawdxin f'rivużjoni tat-taxxa bħala daħk fil-wiċċ. Delia ngħaqad mal-Viċi Kap Nazzjonalista Roberta Rigo li ħareġ jattakka din ir-rivużjoni tat-taxxa li qed tingħata lill-familji Maltin. U l-gvern biex jitħaq bin-nies ħajbetilna iċ-ċekk issa biex għatta parsi jagħmlilna qamat ieħor majnejna. Adrian Delia għal dan meta ndirizza lil partitarji nazzjonalisti fil-kazin Nazzjonalista ta' Sannat Għawdex. Bl-istess ton tal-eks kap Nazzjonalista, Delia ma naqas li joħroġ xi kritika l-ħidma li qiegħda ssir f'Għawdex. Fosthom l-investiment li qed isir mill-kumpanija Stewart Healthcare fl-isptar ġenerali ta' Għawdex. Iżda Adrian Delia sejjaħ lil din l-akbar kumpanija Amerikana fil-qasam tas-saħħa bħala skarpan. L-ewwel skarpan illi ħanaqla xi ħaġa minn fuq. F'dadija negattiva Adrian Delia qal li dan il-gvern m'għandux pjan u l-affarijiet sejrin għall-ar u naqas milli jirrikonoxxi l-investiment li qed iwettaq dan il-gvern f'bosta proġetti li se jtejbu l-infrastruttura u l-maniġġjar ta' traffiku fil-pajjiż. Jekk nibqgħu taħt l-gvern li ma jippjanax, l-affarijiet ħajkunu għar. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li d-dikjarazzjoni ta' Delia li jsejjaħ il-ħlas lura lil ħaddiema bħala daħk fil-wiċċ turi li l-Partit Nazzjonalista b'Delia bħala kap baqa' maqtuħ minn nies bħalma kien il-kap ta' qablu. Il-Partit Laburista qal li b'din l-ewwel parti tar-rivużjoni tat-taxxa, il-Gvern beda jwettaq weda elettorali li għandu mandat għaliha. Il-Partit Laburista żied li kien jitħaq bin-nies kieku l-Gvern ma żammx kelmtu kif ħafna drabi għamel il-Partit Nazzjonalista u kif għamel Delia meta wieħed mod ġdid. Qal id-diskors tal-ħadd filgħodu, Adrian Delia don nuqraħ minn fuq in-noti li kien ikollu sar minn Busuttil qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Dan għaliex kien negattiv u distruttiv bħalu. Il-Partit Laburista qal li hija ħasra li biex Delia mingħajr li jieħu l-kontroll tal-Partit Nazzjonalista sar bħal ta' qablu, jgħajjar lil kulħadd korrott. Qal li hija ħasra li Delia daħaq bin-nazzjonalisti billi wieħed mod ġdid u ċeda l-istess politika li kellu ta' qablu. Dan għax jinteressaħ iktar minn postu milli mill-ġejjieni ta' pajjiżna, temm jgħid il-Partit Laburista.